L-aħwa Alfred u George De Giorgio, tnejn mit-tlet persuni akkużati bil-qtil ta' Defni Caruana Galizia, talbu biex terġa' tibda l-kompilazzjoni tal-provi kontrihom u sostnew li l-maġistrat li qed tippresjedi l-kompilazzjoni tal-provi għandha idea marbuta u qed tiġi dettata mill-Avukat Ġenerali. F'applikazzjoni kostituzzjonali ippreżentata mill-Avukat William Kuxkiri, il-qorti intalbet tiddikjara li dritt tal-aħwa De Giorgio għal smih ġust ġie miksur minħabba nuqqas tal-libertà tal-qorti u diskrezzjoni wiesa mogħtija mill-liġi lill-Avukat Ġenerali fil-proċeduri. L-irġiel akkużati talbu li l-każ jew l-atti tal-kompilazzjoni ta' evidenza kontrihom jitħassru u jerġgħu jibdew mill-bidu. Inkella l-atti tal-kompilazzjoni ta' evidenza jintbatu lura quddiem il-qorti tal-kompilazzjoni biex tisma' kull evidenza li ma kienx semat u biex tiddeċiedi fuq kull talba li għalija ma saret l-ebda dispożizzjoni. L-aħwa De Giorgio ilhom f'kustodja preventiva sa mill-arrest tagħhom f'Diċembru tal-2017 u ma jinsabu akkużati flimkien ma' Vincent Muscat bil-qtil ta' Caruana Galizia f'attakk permezz ta' bomba mal-karozza tagħha f'Ottubru tal-2017. L-aħwa qed jgħidu wkoll li l-Avukat Ġenerali kellu kontroll suffiċjenti fuq il-proċeduri biex jippreġudika d-drittijiet tagħhom. Din il-kwistjoni kienet qajmet quddiem il-qorti kriminali f'talba preliminari, iżda ġiet miċħuda minħabba li ma kien hemm l-ebda rifjut li jisma' xut. L-aħwa De Giorgio qed isostnu li ġew preklużi milli jġibu evidenza fid-diviża tagħhom.